Nipperwaw nofs sinari tajjeb bħassoltu s-sitta u nofs aħna edina unek biex nitkelmu fuq il-Premier Malti, il-360 Sports Malta Premier illi fetaħ il-bibin tijaw nar il-ġumma li għadda bl-ewwel lobit ta' dan il-kampjonat, kampjonat illi kif konna edin najdu bla dubju ta' xej sa' jkun avvinċenti, sa' jkun importanti u bdejna naraw anka riżultati illi jgħidġeluk taħseb illi xejn huwa miktub fil kif jgħidu cast in stone bl-Ingliż illi xejn huwa diġà lest ħajtkun diffiċli dal-kampjonat. Ovvjament biex nitkellmu fuq il-futbol Malti miegħi Antoine Busuttin li huwa l-espert tal-futbol Malti l-War of Sinal tajjeb lilek. Il-War of Sinal tajjeb lilek. U Rupert konet tajjeb inti. Kienna bidu interessanti. Ħafna goals. Ħafna goals. Average ta' 4 goals jekk nisser żball kull partita. Jew kważi 4 goals kull partita. Rajna scores tlieta bit-tlieta, żewġ rojiet. Panna ta' pinti, il-lobit interessanti. Kważi il-lobit kollha kien hemm tistejt ekwilibrju kbir bejn iż-żewġ timijiet. Il-maġġoranza tal-partiti d-difensa bejn iż-żewġ timijiet kienet minima. Irnexxielu wkoll naraw riżultati interessanti li forsi xufu anke ma stennewx. Ekku. Imma qabel ma nibdew nitkellmu fuq dak il-li ġara u naraw ir-riżultati, illum se nagħmlu il-punt tagħna fuq it-tliet lobiet il-Ħamrun Żabbar Floriana Melita Balzan Birkirkara, il-lobiet bejn Sliema Mosta Naxxar Ħebs u Marsa Xlok Gżira nitkellmu fuqhom daqsxejn waħda iżjed fuq però. Ejna raw daqsxejn waħda ir-riżultati ta' dina l-ewwel ġurnata tal-360 Sports Malta Premier. Balzan Birkirkara 3-3, Sliema Wanderers tirbaħ lill-Mosta 2-2, Floriana u Melita 3-3, il-Hibs tirbaħ lill-Naxxar 2-1, il-Ħamrun tirbaħ lill-Żabbar St. Patrick's 3-1, u il-Gżira tirbaħ il-Marsa Xlok bl-iskor ta' 1-2. Din hija l-loba illi għalqet l-ewwel ġurnata. Ħana raw daqsxejn waħda l-standings kif qegħdin bħalissa, ovvjament dawk li rebħu għandhom kollha 3 punti, dawk li ġew dru għandhom punt u jgħalqu dawk illi ma rebħux il-logħba tagħhom fil-weekend illi għadda. Tajjeb illi nsemmu l-scorers ukoll illi hemm numru sostanzjali ta' players b'gow wieħed, imma hemm dan il-player partikolari Maxwell Samurai illi għamel impatt immedjat fit-tim ta' Birkirkara u iżjed l-hemm fil-programm ħankunu qegħdin nitkellmu anka fuq dan il-player partikolari. Nibdew nitkellmu daqsxejn waħda Antwan fuq dawk it-tliet lobijiet għandek Sliema Mosta, Naxxar Ħibs u Marsa Xlok Gżira. Mela, jekk nibdew minn Sliema Mosta, rebħa ta' 2-2 Sliema, 2 gowls fit-taqsima. Nazzar dan ngħid li dik kienet il-partita fejn kien hemm forsi qisu l-iktar differenza biż-żewġ timijiet. Sliema kienu aħjar fl-ewwel taqsima u fit-tim taqsima anke kellhom plejer imkeċċi. Hekk ibdiet it-tim taqsima l-ex plejer ta' Mosta għaxejn Pong dabbar it-tim safra, anzi eżatt qabel iċ-ċat l-ewwel taqsima fil-verità. Dabbar it-tim safra u allura għamlu fatajnet it-tim taqsima sħiħa b'10 minn nies, imma madan kollu kienu Sliema li marru minn fuq u aktar tard fil-partita irdoppjaw. Biex ta' xaqa għattin ta' Mosta tkeċċilhom kol il-goalkeeper lejn l-aħħar, Akfan u kol Jim Ketchi. Personalment, Mosta laqatni kulħadd il-plejer Richard Luca, wieħed mill-barren il-ġodda. Issa oħra ħafna drabi konna ngħidu li Mosta ħafna l-barranin tagħhom is-sena li għadit ma spittjawx. Dis-sena dall-akkwista tal-plejer Brażiljan, wieħed mill-plejers Brażiljan ġodda, kellhom diversi plejers ġodda kien ta' Mosta. Fil-fatt mal-ewwel 11 kien hemm 3 plejers Brażiljani oħra. Dan imma spikka fuq kulħadd. It-tim ta' Sliema naħal oħra kont ġarajnihom fil-lob tal-Ewropa u fil-lob tas-Summer Cup.
qed ikomplu fejn inħallew fil-Summer Cup spikta bla dubju Steve Pisani li għalkemm issa ġifti qed jikber ma' xort il-kwalità tiegħu jisu bħall-MVP dejjem jitjieb. Nazzar dejt dal-aħħar xhur kienet waħda l-aqwa partiti tiegħu li rajtilha fax vera kien kellu logħba eċċellenti nhar il-ġimgħa li għaddew. Jekk ngħaddi għall-logħba bejn Nasher u Hibs. L-ewwel taqsima il-tim ta' Nasher forsi kellhom dik ix-xi ħaġa aħjar. Infatt marru minn fuq imma kien it-tim ta' Highburn suba ġa Budro u fit-tim taqsima Highburnians ħarġu aħjar, għamlu kuraġ dak il-gol ta' Dro, gol wasal 10 minuti minn tmiem l-taqsima. Ħarġu tajb ħafna fit-tim taqsima, kurja l-gol ta' 2-1, Jurgen De Gabriele, il-ritorna għal minnati għu fil-lista tal-scorers. Għamlu periodu kien għadin superiori Hibs, fl-axħar naċċar pruvaw jarġu jitru fil-loba, ma mar nixxilom xie penetraw. Overall, bħala wirja tim ta' Mosta, jirnu t-takru li Mosta għamlu diversi d-dimiet, pratikament il-players braziljani kollha li kellhom s-sena oħra, kollha telqu ta' tal-Fernando Barbosa. Mill-players il-ġodda, xiuħu li jider li għandhom ċerta kwalità, ġiri mit-tim ta' Nasher bla dubju nistennew li naraw affarijiet pożittivi. Hibernians l-istess kellhom xi tibdiliet ora mhux daqshekk. Naħseb forsi jekk kollu nsemmi plejer li oġob li qed nistikkam il-ġodda speċjalment huwa Kevin Fraga li kien bidna mod-dminja. Anke Dexter Xwieraq akkwisti ħor ġdid li ħadu man Santolġija. Tintendi Hibernians jisperaw li ikunu tim aħjar minn dak li kien is-sena l-oħra, xi s-sena l-oħra kien staġun pjuttost disappuntanti għalihom. Jekk ngħaddu t-tielet partita, Marsa Xlogżira, l-ewwel taqsima kienet pjuttost kwieta għal żewġ timijiet. Ċansijiet li xejn lejn l-asta nistgħu ngħidu qasmu l-lob l-ewwel taqsima. It-tieni taqsima ħarġu ħarġu tajab ħafna gżira, kellhom żewġ ċansijiet fil-bidu, jekk nisja żwel wieħed ta' Christian Saint ebisin dor li kien jilaq ma' imġar. U kellhom ċans ieħor li fuqhom għamlu għamlu żewġ saves tajbin ħafna Drobniak. Gżira baqgħu xi ftit aħjar mill-avversarju tagħhom. U eventualment il-lejn l-aħħar il-wara li għamlu xi sostituzzjonijiet fejn tostofem daħlu Alex De Pai Xaw Alves magħruf bħala Lekaw u Joseph Minale li ħadu mrant sliema speċjalment bidħul ta' Alex De Pai Xaw dew kunu iktar veloċi, speċjalment Taylor fuq naħa l-oħra kien il-partita sħiħ inkollu għaddej. U minħarba ta' Taylor fil-19 minuta pastejn Alex De Pai Xaw li skurja il-gol tar-rebħa. Forsi iħossom xi ftit sfortunati għax id-differenza ma kienx kbira biż żewġ timijiet, imma ma nafu t-tim ta' Marsa Xlokk tim ferm validu ma anke rajna fil-lob ta' l-Ewropa jidher li għandhom tim li iħabba ta' żgur ma' l-ewwel nofs ta' klassifika u allura nistennew li mill-logħba li ġejja joħorġu all out biex jibdew jiġbru l-punti. Ejja nibdew nitkellmu ta' xi waħda fuq it-tliet logħbiet li huma fiċ-ċentru f'dan il-programm li nqas imbagħad ovvjament il-programmi li ġejjin ovvjament ikollna logħbiet oħra. Nibdew bil-Champions Hamrun li labu kontra Zabar St. Patrick u irridu ngħidu li Zabar St. Patrick
ma ħarġux braxhom baxxuta minn din il-logħba, bla dubju ta' xejn, nimmaġina li anka il-Ħamrun inħassdu ħarira meta qalgħu il-gowl ta' dro, meta f'dak il-ħin kienu jidhru li pratikament qegħdin jikkontrollaw il-logħba soltu Ħamrun biex niftehmu jikkontrollaw il-logħba. U mbagħad ħareġ il-kwalità ta' dan it-tim illi meta kien hemm bżonn illi jisu jixal biex jipprova jsib it-tliet punti irnexxielu jagħmel dan. Ekku, analiżi tajba, fil-verità fl-ewwel taqsima Żabbar labu logħba qalbina ħafna, nifakru Żabbar tim prattikament ġdid. Il-fatt mill-iskwadra s-sena l-oħra li kienu mill-11, kulma kien hemm il-goalkeeper Matthew Gregg, David Oliveira u Leo Agius, il-tija kollha kwesti ġodda. Fejn fost oħrajn spikka bla dubju il-captain tagħhom George Jovicic, difensur ċentrali li kellu logħba tajba ħafna spikka fuq il-kumplen ta' sħabu. Ħamrun dew subax li diffiċli xi penetraw fil-bidu, imma mbagħad kien li jkun Rafael Lopez li wara l-iskurja l-gowl kontra Sliema fil-Summer Cup reġa' skurja. Dan Rafael Lopez ġili emmejna li għandu ċertu statura, bis-saħħa li għandu għandha tgħinu fil-pożizzjoni tiegħu bħala attakkant u għala l-punt ta' ċentrali ta' Ħamrun sintendi minnu jistennew li ġil-gowl tal-vantaġġ. Għalma għettaj kinti Żabbar ma tax album u fil-verita kellu jkun David Oliveira li lejn nofsu kien ta' sima ġil-gowl ta' dro. Imba ta' mmek jisu Ħamrun indunaw li ridu għamla ta' kien forz ekstra biex jihdu il-punti. Joseph Mbong, tom il-vantaċ, unbat kien lejn l-axar penalti ta' Luke Montebello li fl-axar mill-axar tom il-sigilla rebħa. Wirja tajba minn Ħamrun ma sintendi u għed jistenna xifti taħjar. Għal-medna bieġa forsi dis-sena mill-akwist il-ġodda tissa għadnu marajniex ħafna kien ta' Ħamrun. Bla dubju, il-Coach Zinneri, l-istaff tekniku u l-tmexxija tal-klab jistennew xi ħaġa iktar x'intendi Ħamrun l-objettifi ewlieni tagħhom li ġġieldu għar tal-kampjonat u biex tiġġiet għar tal-kampjonat s'intendi li tkollok dik xi ħaġa ekstra sew mill-avversarju tiegħek. Qabel ma mmorru għat-tieni logħba, ħanaqsam daqsxejn ksibijiet miegħek għandu għandna naħseb illi tajjeb illi nitkellmu daqsxejn fuqha minn dejjem kienet importanti illi l-barranin illi ġġib ikunu importanti. Iżjed u iżjed meta inti tkun tiela mid-Challenge League partikolarment bħal Żabbar St. Patrick bħal issa u l-Melita illi ovvjament importanti li tazzekka mill-ewwel dawk il-barranin. Imma huwa l-impressjoni tiegħi jew taħseb illi bħali li qisu il-gap bejn it-timijiet kollha naqset. Għax jiena sinċerament ma rajtx tim illi kien dominat, alright, inti għad li illi Sliema u Mosta forsi kienet l-iżjed logħba fejn kien hemm il-gap bejn iż-żewġ timijiet kienet tidher l-iżjed. Imma xorta ma rajtx dominju ha biex nifhem hekk. Ma nafx taqbilx miegħi Antwan. Le, bla dubju, differenza bejn timijiet kienet minima. Semmejt Sliema Mosta ma kienx hemm xi differenza kbira. Mhux hekk, jekk hekk. Sliema dehru li kienu aħjar. Imma mhux li kien hemm xi qabża partikolari. Il-logħbiet l-oħrajn, fil-verità, kienu ekwilibrati ħafna. Prattikament kollha setgħu marru naħa jew oħra. Jiġifieri sissa għal inqas minn dak li rajna sissa, il-differenza bejn it-timijiet hija minima. U s-intendi, mitt inti għandek lig bit nax il-team. Il-format u kif inhu, s-intendi il-batta li ħad tkun iktar kbira. Mis-sieta, mux-ek. Kem
għal dak it-tim li jipprovaw jiġġieldu għall-Ewropa u għall-Unuri, kemm għal dak it-tim li jipprovaw jevitaw li relegazzjoni, jiġifieri żgur mhux ħadd ikun faċli. Bla dubju, u ovvjament issa mmorru għall-logħba li jmiss bejn Floriana u Melita, again, il-tim li ġi fit-tieni post fil-klassifika s-sena li għaddiet kontra tim ieħor li għadu kemm tiela mit-Challenge League. Riżultat ta' 3-3 Nazzarda najt li ma ser uxejn ħal Melita, 3-3, riżultat naħseb li kien ġust, però jekk il-riżultat kien ġust, allura fejn iridu jaħdmu sa l-Furjana biex forsi f'daw l-aħħar ftit ġranet li fadal forsi jkomplu jippuntella u jagħmlu l-iskwadra tagħhom iżjed kompetittiva Antwan. Għanetek, kienet logħba fejn Melita ħarġu aggressivi ħafna, ħarġu determinati, ktam li aggressivi ħafna, determinati, il-ċansijiet li dew joħolqu għadhom, ħadu vantaġġ ta' tnejn b'xejn, u nazzardent li kieku kien l-avversarj tagħhom kien tim ieħor. Probably il-Melita kienu għaddejn għal-refta faċi. Bla dubju. Ma il-tim ta' Floriana kienu tajjeb li għamlu reazzjoni eccellenti. Wara l-vantaġġ doppju għal-Melita għal-Der Simanta u Andre li sfruttaw l-vantaġġ ta' 2-2. Kienna l-gol ta' Zamit Lonardelli, gol tajjeb li tefaħħom lura fil-logħba li jintmim l-ewwel taqsima. Bat fit-tieni taqsima kienna prattikament żewġ gowls temp ta' 6 minuti lejn nofs it-taqsima li dawwar ir-riżultat. U fit-tim ta' Floriana marru 3-2 minn fuq. Ħafna forsi ħasbu li hemmhekk Melita kienu jaqtaw qalbhom, ma fil-verità Melita baqgħu jippruvaw joħolqu ċansijiet, saru n-numru ta' sostituzzjonijiet minn Coach Clive Mizzi. U fil-verità mbagħad fil-ħimiż jut kellu jkun il-Captain Gian Pierre Attart li ġab il-gol ta' draw. Meta wieħed kollox nemmen li kien riżultat ġust. Melita għall-isforz li għamlu matul id-disem minuta bla dubju ma kienx ħaqhom li jħorġu bidejhom vojta. Ġi bla dubju għaxejn nemmen li kien riżultat ġust. L-logħba li turi li Melita mhux ħajkun xi tim ta' min jafdaħ. Minkejja li forsi kompert ma' timiet oħrajn Melita mhux tim li għamel ħafna kwisti fil-fatt jekk nieħdu l-ewwel 11 li kellhom fil-ewwel logħba, kull ma kellhom ġodda kienu biss erba' plejers mal-ewwel 11, anzi tliet plejers biss mal-ewwel 11 ġodda, ġiri dan bażikament. Komplew jibnu fuq l-iskwadri li kellhom s-sena l-oħra. Maltin kull ma hemm ġodda li bidhom l-11 kien hemm Kurt Bondin, ex-player ta' Zebush Rangers, u fuq il-bank kien hemm William Lego, ex-player ta' Melita li kien mar jilgħab ma' Mosta u issa rritorna lura mal-tim tal-Melita. U David Xwirab li kien fuq il-bank. Il-qija għamlu ġi akkwista players ġodda barranin biex ikomplu isaħħu ċerti dipartimenti. Players barranin li jidher li ħaddew ċertu impatt fit-tim. Spikka fuq kollox Henrique Motta li diġà kien magħhom is-sena l-oħra u diġà niftakru ilha fil-Premier ma' Żejtun fost timiet oħrajn. Jiġu jkolli nażel player mit-tim ta' Melita l-iktar player li oġobni għax. Għandu l-esperienza, konfidenti fil-kaxxa. Minn għal oħra kien mor fuq tim ta' Floriana, għal-partita kellhom naqstin żewġ players importanti. Il-Kemal Reid u Franklin Sasera kien nieqes ukoll ma kienx available għal din l-ewwel partita. Issa naraw fil-logħbiet li ġejjin meta jitbda żewġ players, ovvja Kemal Reid kulħadd jaf x'inhu. Franklin Sasera niftakru fil-perjodu tiegħu meta kien ma' Hamrun naraw għadux dak il-plejer tant letali fil-kaxxa kif kien dak il-tim ma' Hamrun. Personalment mit-tim ta' Floriana l-iktar plejers li laqtuni kienu Thiaginho, il-numru 11, plejer li ma jaqafx, ġiri
veloċi, motur, dribbling eccellenti. U fuq il-linja l-oħra Fernandinho, li ukoll kien player li diġa laqatni fil-lob tal-Europa. Naħseb da' żewġ akwisti għandhom jgħinhom ħafna l-ittin ta' Floriana. Ħnajdek Antwan, ħana ġa mmur waħda l-ura lejn fuq il-Melita. Inti għad, meta tara daqsxejn il-line-up tagħhom, forsi kellhom tliet players differenti mis-sena li għaddiet. Taf illi naħseb illi dik hija vitali għal tim illi tiela partikolarment minn Challenge League illi ma jagħmilx tibdiliet li huma drastiċi u li ma jkunux impattanti ħafna. Għax meta inti għandek setup partikolari bħal ma huwa tal-Melita, rridu ngħid għax il-Melita huwa setup partikolari li għajm lek simpatija l-inqas lili għajm li simpatija setup tal-Melita. Meta inti iddaħħal dawk illi t-tlieta żewġ jew tliet players li għandhom jieħdu l-pożizzjoni u jieħdu ċertu leadership fi ħdan it-tim, jafu jagħmlu impatt li jkun ħafna ikbar milli kieku tbiddel tminja jew disa' players. Naqbel miegħek, tim tal-Melita magħruf bħala tim li dejjem jipproduċi ħafna players, jagħtu ċans ħafna lil players tagħhom. Ma tim tal-gbar u komplew jibnu fuq dan minnaħu taħħom għamlu akkusti fejn ħassew li kien hemm fuq il-departimenti li kellhom bżonn isaħħu sintendi il-qabża bejn il-challenge għal-premier kulħadd jaf x'inhu u sintendi ċertu rtop biex isaħħu t-tim tistenna li għamluhom. Imma il-fatt li għandhom il-balk tal-iskwadra li kellhom is-sena l-oħra diġa players li għafu l-xurxin u sempliciment kem saru fit-tirtok biex sintendi komplu jisaxfu il-spadrata sintendi kem għal-coach li sintendi tam liktar faċ li għalieħ biex jib ikompli la bil-lobo bil-sistema tijaw u anke għal-players li jikun ilom jafu l-xurxin ħafna minnom ilom numru ta' snin nistej l-arbu fl-imkien dal-aħħar snin Melita kienu dejjem jisom naħda fuq tal-klassifika fil-challenge league jiġri dejjem kienu immaturaw fl-imkien immaturaw fl-imkien għax uħud minnom players vera zaza ekku immaturaw fl-imkien u issa daħlu nam il-fit irtokki li komplew isaxħu l-squadra li tiħu li kienna iktar esperienza. Morru fuq l-ewwel logħba li fetħet il-kampjonat Balzan Birkirkara, Balzan li fl-ewwel ħaf kienu l-aħjar tim fil-pitch irridu ngħidu fit-tieni ħaf ħarġet Birkirkara ma fuq kollox ħareġ dal-plejer Maxwell Samurai li skurja tlieta all right b'żewġ penalties imma. Ekku għalkemm nejn minnhom kienu penalties fil-verità ħadem għalhom għax iż-żewġ penalties saru fuq. Maxwell Maja jew Maxwell Samurai nafu issa ilu Malta għal numru ta' snin dejjem wera x'tip ta' plejeru x'livell għandu. Fortunatament kien hemm perjodi meta kien literalment ikkastigat minn injuries assedjat li ma tantx seta' jagħmel aħjar u forsi ma u bla dubja seta' xjuri l-aħjar tiegħu, imma issa jidher li reġa' qiegħed fil-kundizzjoni fiżika tajba u ġilla l-partita spikka bla dubju. Għalmedna skurja gowl il-gowl li tal-vantaġġ, mbagħad eventwalment Aldar Payne ġab il-gowl tad-draw wara li Balzan kienu irnexxielhom dawn ir-riżultat. Tim ta' Balzan għamlu nota d-dil, coach Deach, l-istess palma kellhom Birkirkara, ma nista' fuq Birkirkara kellhom iktar tard ukoll. Coach Deach, coach Ingliż Dave Rogers, minn naħa tiegħu jipprova jiddaħħal sistema professjonali kemm jista' jkun fit-tim ta' Balzan, anke li jiġbor players kmieni filgħodu, qabel jibdew it-training, jibdu breakfast fl-imkien, so qed jipprova
il-players li għadin full-time ma' klab jiprova jiġborom kif jista' jkun biex imexxin fuq il-level professjonali. Dal-coach għandu ċertu esperjenza kemm bħala player lab divers pajjiżi, inkluż l-Olanda u Skozja, parti l-Irlanda u l-Ingilterra. Il-coach ħafna fuq level ta' youth, jien kien parti anke mill-Akademja ta' Liverpool. Ġifieri ħadem ovvjament klabs ta' livell għoli. Għamel numru ta' kwisti, ġab pratikant il-barranin ġabhom kollha u barranin ġodda ta' żewġ players li Andre Pratas li kien nieqaf mill-ewwel logħba. U Awasanya il-player Niġerjan li kien ġie on loan saħra ma' Balzan minn Domżale u issaħadu għal kollox. Numru ta' players barranin il-forsi miktar l-ispikta minnhom u dejjem ekfan li anke skurja wieħed mill-goals tagħhom. Diversi uċuħ ġodda kien hemm ispikta ħafna wkoll il-player Nicolas Pulis, expert ta' Valletta Santa Lucia l-soħra kien ma' Sajrins li anke irnexxi l-iskurja wieħed mill-goals għad tim ta' Balzan. Kien kellu logħba pożittiva ħafna. Fil-fatt kif kont qed ngħid qabel, Samuraj poġġew il-birkiet tagħhom fuq, Balzan dawru r-riżultat gowls ta' Henry Stanić u Pulis, Maxwell ġab id-draw, reġgħu marru minn fuq permezz tal-player Akpan u lejn it-tmiem, minutum it-tmiem, Maxwell reġa skurja l-gowl li ta' punt il-Birkirkara. Birkirkara taħt il-coach Stefan De Angelis jidher li u rew titjib mis-sena oħra. De Angelis nifakru kien ma' Hamrun dawn l-aħħar sentejn, għaddem kien ma' Luciano Zauri u qabel ma' Nisevic. Issa ħafi deħittin ta' Birkirkara. Il-tinta Birkirkara kellu nota di bil-mux ħażin, speċjal kien fu barranin, pratikament l-istess ma kien il-Kassa Balzan, pratikament il-barranin kważi kollha ġodda, ta' forsi l-imper Alessandro Coppola u Maxwell, l-oħrajn kollha ġodda ħafna minnhom bejn Argentini u Argentini l-iktar, u Brazilian pal-Maikon li kien jilaf ma' naxxar is-sena li għaddiet. Nemm li tim ta' Birkirkara qegħdin aħjar mill-istaġun li għadda, forsi għadhom ħarġux l-aħjar tagħhom s'issa, imma nemm li qegħdin fi triq tajba. Balzan min-naħa l-oħra nemm li kien hemm improvement drastiku issa oħra. Is-soħra bħalma nafu kien qisu staġun ta' transizzjoni. Eżatt, il-konsistenza kienet vera, enormi, vera. Fordan tal-jom, kellu staġun li l-ittrant l-ħar logħba kellha tkun deċiżiva biex talvaw postom. Dis-sena jidher li qegħdin f'sitwazzjoni ħafna ħjar. Ħa naraw daqsxejn waħda l-lobit li jmiss it-tieni ġurnata ta' 360 Sports Malta Premier. Nar il-ġimgħa tiftaħ l-ewwel logħba nax-xahar Mosta li ovvjament sa tkun interessanti. Birkirkara sabbar St. Patrick's, Hamrun Floriana, Marsa Xlok Melita, Hibs Gżira u tala jala it-tieni ġurnata Sliema kontra Balzan. Ovvjament, il-logħba prinċipali m'għandux jonqos illi ħa tkun Hamrun Floriana bla dubju ta' xejn. Imma xi ħaġa tgħidli li pereżempju Hiberians Gżira u Sliema Balzan sa jkunu probabilment importanti wkoll anke għall-kumplament tal-kompjonat. X'taħseb Anton? Iva, logħbiet jidhru interessanti ħafna bla dubju Hamrun Floriana tistek tax għall-inqas on paper jidhru ż-żewġ timijiet favoriti biex jiġi dwar tal-kampjonat. Ġi bla dubju għandha tkun logħba interessantissima nhar is-sitt li ġej fis-sitta. Tintendi derbi nax-xahar Mosta. Id-derbi. Dejjem. It-tnejn li huma jippruvaw jieħdu l-punti l-xulxin, m'għandix dubju. Hibs Gżira żewġ timijiet
ġejn minn Rekkit Minimi li ovvjaj provaj konfermaw dak li għamlu tajja fl-ewwel logħba. Sliema Balzan, intendin Sliema jipprovaw ikomplu fejn ħallew il-weekend li għadda u Balzan jipprovaw issa imorru pass oltre id-droli ħadu fl-ewwel logħba u jipprovaw jistgħu l-rebħa. Mal għandek Birkirka Zabbar, minnaħa ta' Zabbar ovvja jipprovaw jgħu xiem biex jieħdu l-ewwel punti tagħhom. Marsa Xlok Melita, Marsa Xlok mandi xlubi ħeprovaw jakwistaw l-ewel rebħa tagħhom war jibdew telfa. Ġi għanna numru tal-obiet interessanti s-semin. Għanna programm interessanti. Jalla jkollna l-istess tip tal-ob li kellna l-weekend li għadda, fejn nistgħu ngħidu l-logħbiet kważi kollha kienu vera attraenti. Nisperaw li ikun l-istess dil-ġim dal-weekend, nisperaw naraw iktar nies l-stadiums, għandna l-ġimgħa s-sibt il-logħbiet fejn tlab National Stadium, il-logħba tal-ħadd fejn tlab it-Tonu Beżina Stadium. Bla dubju nistennew u nisperaw li kien hemm logħbiet interessanti li ovvja jkunu jattraw u jġġeneraw iktar interess. Bla dubju li se jkun hekk, ġifieri da se jkun kampjonat. Illi bħal madna anka s-sena li għaddit li kien kampjonat interessantissimu sal-aħħar ġurnata, dan naħseb illi mhux ħajkun inqas minn dak tas-sena li għaddit. U ovvjament seguna għax magħkom inkunu hawnhekk qegħdin aħna it-tnejn fis-sitta u nofs biex inkunu qegħdin niddiskutu fuq dak li jkun qiegħed jiġri fil-futbol Malti, partikolarment fit-360 Sports World ta' Premier. Jiena ma fadalli xejħ li fil-li l-ewwel ħaġa nirringrazzja lil Antwan il-lejl it-tajjeb lilek Antwan u grazzi tal-ħin tiegħek bħal soltu. Grazzi lilek bħal dejjem, grazzi lil dawk li oġobhom jingħaqdu magħna għal din in-nofsija u nistednu jkunu magħna għallum ġimgħa biex inkomplu niddiskutu l-logħbiet tal-weekend li jkun għadu kifadda. Jiena l-istess bħal madu kemm għal Antwan nistedinkom li tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin fis-sitta u nofs. Għanfakkarkom ukoll. Għaddu l-kummenti tagħkom, għidunna x'taħsbu anke mill-kummenti tagħna stess. Jekk għandkom xi ħaġa f'raskom illi tixtiquna illi nipprovaw għall-inqas għal xi xleħ issuġġerulna. Qegħdin hawnhekk. Nieħdu gost nitkellmu fuq il-futbol, però nieħdu gost anke nitkellmu magħkom u naraw intom anke intom x'għandkom f'raskom illi forsi nistgħu nofru aħna. Jina ma fadalli xeħ li fil-li namel l-appuntament tijaj maħkom, ovvjament, ġoli stadiums ta' Malta matur il-weekend, u bat ovvjament it-tnejn, nerġaw nkunu għedin għawnek biex nitkelmu fuq l-isbaħ l-loba ta' d-dinja il-futbol. Ciao.